Quddiem l-imħallef Edwina Grima, l-avukat Nicholas Mifsud li qed jassisti lil-AJ Naġus, qal lill-ġurati li Vince Muscat magħruf bħala l-Koħħu għamel minn kollox biex jieħu l-proklama. Għal l-maħfra presidenzjali favur Muscat ma tfissirx li huwa xut kredibbli u qal li kien inkonsistenti meta xehed dwar AJ Naġus. L-avukat issuġġerixxa li l-investigazzjoni dwar il-qtil ta' Kirkop ma twettqitx bl-istess diligenza u enerġija bħal qtil ta' Caruana Galizia li involvit esperti mill-Istitut Forensiku Olandiż u l-FBI. Dwar il-preservazzjoni tal-evidenza, Mifsud kritika lill-pulizija tal-li taw biskas il-garax fejn inqatel Kirkop, iżda mhux iddaħħlit u l-ħruġ tal-kumpless tal-garax. L-avukat tad-difiża qal li l-pulizija messa investigat lil Jeffrey Mallija li kellu ftehim ta' negozju ma' Kirkop u kien anke għamel rapport kontrih u ċaħat il-motiv propost mill-prosekuzzjoni li Naġus rid jeħles mid-dejn ta' 750,000 euro billi joqtol il-Kirkop għaliex il-familja xorta setet titlob il-flus lura. Fil-fatt Naġus saħansitra fetaħ kawża sabiex il-kuntratt jitħassar u spiċċa ftehim fuq ħlas ta' 165,000 euro mal-familja Kirkop. Dr. Mifsud fakkar ukoll il-ġurati li l-jott Maja marbut mal-aħwa De Giorgio kien irreġistrat fuq Alfred u mhux fuq George De Giorgio kif sostna Muscat u dan joħloq dubji fuq ix-xhieda tiegħu. Wara l-avukat Leslie Kuxkiri qal l-evidenza kontra George De Giorgio ma tilħaqx il-livell meħtieġ. Dr. Kuxkiri qal li l-assistent kummissarju Keith Arnaud xehed fil-qosor dwar dan il-każ waqt il-ġuri qal li dawn l-istejjer jistgħu jirriżultaw fi preġudizzju. Dr. Kuxkiri qal il-ġurati li għandhom jibbażaw id-deċiżjonijiet tagħhom biss fuq l-evidenza li tkun tresqet qudiemhom il-qorti. Dr. Kuxkiri spekula dwar kif Vince Muscat wasal għad-deċiżjoni li jibda jitkellem dwar il-qtil ta' Carmel Kirkop u qal li l-investigaturi ewlenin fuq il-każ kienu interessati b'mod ċar f'min ipprovda l-bomba li qatlet lil Daphne Caruana Galizia. Skont Dr. Kuxkiri, Muscat uża dan għal benefiċċju tiegħu. Huwa qal li Muscat iddeċida li jħajjar lill-investigaturi b'din l-informazzjoni biskambju għal maħfra fuq il-qtil ta' Carmel Kirkop, irrispettivament minn jekk l-informazzjoni hix vera jew le.